Mana fl-istudio jena għad Daniel Mikallef, deputat mexxej tal-Partit Laburista, illum il-pajis tal-ħar tislima li d-disa Prim-Ministru ta' Malta u ex-mexxej tal-Partit Laburista, inti attendejt tal-funeral ta' Carmenu Subbonici. X'inhu huma r-riflessjonijiet tiegħek? Kien hemm ħafna momenti li jibdew ġejjin f'moħħok. Issa jiena l-ġenerazzjoni tiegħi jiena twilit meta Carmenu, nsejħlu Carmenu b'affezzjoni. Twilit meta Carmenu kien Prim Ministru. Ġifieri ma laħaqtux, ma ħdimx miegħu bħala mexxej tal-partit. U inqas niftakru Prim Ministru tal-pajjiż. Iżda il-Carmenu nafu b'mod speċjali mir-rakkonti ta' dawk li naħdem magħhom fil-partit sal-lum u li ħdimt magħhom fl-aħħar prattikament 20 sena. U nafu wkoll kelli xort insir nafu wkoll fuq livell personali. Waqt din il-ġurnata kien mument sabiħ ħafna meta il-korteo għadda minn quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Fejn hekk konna miġburin bħala uffiċjali tal-Partit Eżekuttiv Nazzjonali u tajnieh tislima xierqa quddiem il-post li aħna nafu li sal-aħħar baqa' jqis bħala id-dar tiegħu. Dana kelli l-okkażjoni naqsamha ma ħanerġa' nirrepetiha għaliex kienet xi ħaġa li vera laqtitni, mhux għax laqtet lili personali, imma kienet sinifikattiva ħafna. Meta kien diġà saħħtu kienet qed tkiddu ftit u kien fit-triqtu lejn l-isptar is-sibt f'dik is-sħana, jidher li kien Lulju, u kien il-jum tal-konferma dakinhar kontestajt jiena bħala deputat mexxej, kont waħdi fit-tellieqa, ġifieri seta' faċilment anke ħabba saħħtu qas kieku kont f'kontest. Seta' ma ġiex, imma ċempluli rrid jiġi akkosta kollox biex jaqdi dmiru bħala delegat tal-Partit Laburista. U meta rajtu ħireġ mill-karozza u tiela dieħel iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, jiena li dik tissimbolizza il-Carmenu. L-umiltà, sens ta' dover, u anka taħdidiet li kellna anka privati u xtaqtu wkoll nżid ftit. Ġifieri intqalu ħafna affarijiet anke waqt l-omelija llum ħadd gost tal-funeral. Ovvjament wieħed f'omelija ma jistax isemmi, nifhem li ma jistax isemmi kollox. Semmit il-konvinzjoni u d-determinazzjoni tiegħu tal-prinċipji, il-perseveranza tiegħu. Ġifieri il-perseveranza meta jemmem xi ħaġa anke jekk ma taqbilx miegħu il-mod kif jispjegaha tifhem il-point of view tiegħu. Inżid ukoll imma ma dak li smajna llum fl-aħħar tislima tiegħu li dak kien għaddej pubbliku tan-nazzjon nenfasizza bħala ex-Prim Ministru tal-pajjiż fejn hu għażel il-laburiżmu u serva l-pajjiż b'onestà u integrità kbira. U naħseb li din għandha tissemma u tiġi anka studjata f'aktar dettall il-tmexxija tiegħu kemm tal-Partit Laburista u anke tal-pajjiż fi żminijiet anke diffiċli u l-valuri tiegħu x'ġabu fit-tmexxija tal-pajjiż f'dawn iż-żminijiet. Jiena għalija persuna bħal Carmenu Subbonici l-attribwiti kollha li semmew. Imma nenfasizza li serva lin-nazzjon bħala Prim Ministru mill-aħjar mod illi seta' u kien ukoll il-katalist tal-bidliet kbar li mbagħad rajna sussegwentement fis-snin ta' wara. Mis-sibt li għadda sal-lum smajna ħafna kliem ta' tifqir dwar l-ex Prim Ministru Mifsud Bonnici. Naturalment dawn il-kwalitajiet kienu anki riflessi fil-ħajja politika tiegħu. X'tikkummenta dwar dan? Apparti fil-ħajja politika tiegħu kien konsistenti ma' dak li jemmen kif kien jgħix, kemm fil-politika, kemm qabel, imma anka wara. Ġifier ma kienx persuna. Tul ħajtu kollha. Iva, u fl-aħħar jiem smajna ħafna rakkonti anka grazzi lilkom tawan għax tajtuna numru ta' programmi speċjali fejn nies li għaxu ħafna iktar minnek u minni, Anton, setgħu jirrakkontaw first hand experiences li kellhom ma' dal-bniedem kbir. Ġifieri dak il-prinċipji li hu kien jemmen fihom ġarrom tul ħajtu anke lilin mill-politika u m'hemmx dubju dejjem ħabb il-ħaddiem. Il-ħaddiem kien iċ-ċentru tal-politika tiegħu, iż-żgħir,
Il-vulnerabli. Il-vulnerabli u aspetti ieħor li forsi ftit issemma kienet id-dimensjoni tal-politika internazzjonali, nuża l-kelma paċi li kien iħobb juża ħafna u kultant fis-snin li għaddew forsi kont tisma' jena ġili, u tinsegwi nara dak id-diskorsi fis-snin naf 70, 80, 50 u tisma' diskorsi f'kuntest li forsi tgħid li da ma nistax nifhimha daqshekk jiena. U jekk tismagħhom illum pereżempju ċertu affarijiet tara kemm kien bniedem li ħares fit-tul. Kellu viżjoni. Kellu viżjoni u kienu wkoll prodott ta' era ta' nies li ċertu affarijiet li ġenerazzjonijiet tagħna forsi nieħdu for granted għax grazzi għalihom trabbejna f'ambjent differenti, daw il-ġenerazzjonijiet qatt ma ħaduhom for granted u żmien itihom raġun għax ħafna drabi l-istorja tirrepeti ruħha dak li qed naraw anke madwarna fuq livell internazzjonali. X'tikkumenta dwar is-sinifikat